It-tielet storja li se naqralkom mill-ktieb Stejjer mill-Bosk u mkejjen oħra ta' Patrick Sammut jisimha Il-pittura msaħħra ta' Zeppi. Zeppi kien raġel li minn mindu kien għadu ħalib ommu fi snienu kien iħobb jaqbad xi lapes tal-kulur jew xi krejon u jħarbex fuq kull tip ta' karta li kienet tiġi għal idejh. Imbagħad dak li għall-ewwel kien jidher biss taħżiż, meta kont tifliħ sewwa kien jakkwista forom differenti. Dar, kelb, ħuta, ċinju, siġra, vapur, fjura u l-bqija. Aktar kemm Zeppi beda jikber, aktar beda jsir mitħla tas-sena ta' tpinġija. Sakemm meta kiber kera karax u beda jpinġi. Xogħol Zeppi issa kien li jpinġi matul il-parti l-kbira tal-jum. Zeppi kien juża materjali u kuluri ta' natura differenti. Araħ li l-Zeppi juża daqqa xi strippa tal-injam, daqqat ta' folji tal-gazzetta, daqqa xi kartuna kbira u daqqa xi biċċa drab stirata biex joħroġ tpinġijiet tal-għaġeb. Tpinġijiet tiegħu kienu wkoll jieħdu suriet u anki isien varji. Parti oħra mill-ħin ta' Zeppi kien dak li qatta barra josserva oġġetti, forom, ħlejja, sitwazzjonijiet u movimenti differenti u f'ħinijiet tal-jum differenti. Dan kollu kien jgħinu biex meta jmur lura fil-garaġġ tiegħu jirħi ruħu għal ispirazzjonijiet ġodda u differenti. Fl-aħħar mill-aħħar kienu jinbidlu fit-tpinġijiet jew pitturi oriġinali u mill-isbaħ. It-tpinġija kienet saret tant parti minn Zeppi li ma kienitx tħallih lanqas matul il-lejl waqt li jkun rieqed. Zeppi kien spiss joħlom ħolm mill-aktar fantastiku, mimli forom, dellijiet u ilwien. Minkejja li hemm min jgħid li l-ħolm li noħolmu jseħħ biss f'żewġ kuluri, l-iswed u l-abjad. Għalhekk is-suġġetti tal-bosta pitturi ta' Zeppi kien ikollhom kemm mid-dinja reali, kif ukoll mid-dinja mistħajla, immaġinarja u tal-ħolm. Il-kelma mxiet li Zeppi kellu ħanut ta' tpinġija. Il-mod kien jiġu jżuruh mhux biss bosta persuni mir-raħal tiegħu, imma anke nies mill-irħula ta' madwar. Issa Zeppi kien jaqla l-ħobża ta' kuljum permezz ta' tpinġija tiegħu. Min kien jistaqsih għal xi inkwatru għall kamra tal-pranzu, min għal xi għas-salott u min biex jagħti rigal għal xi okkażjoni partikolari. Bil-flus li kien idaħħal Zeppi kien jixtri xi jiekol u xi jixrob, iħallas il-kera tal-ħanut u jixtri l-materjal u ż-żeba li kien ikollu bżonn għas-sena tiegħu. Jew fost l-oħrajn jidħlu fil-ħanut ta' Zeppi missier flimkien ma' tifel ċkejken, Paul, li xtaq inkwatru żgħir għall-kamra tiegħu. Zeppi mill-ewwel fehem li Paul kien jistħoqlu xi ħaġa speċjali. Għalhekk wara li qatt jaħseb ftit, Zeppi resaq lejn rokna mdalma li kellu fil-ħanut u silet inkwatru żgħir minn qatt ta' inkwatri oħra. Fuqu kien hemm impinġi bieb b'ċavetta imdaħla ġo toqba ċkejkna. Għall-ewwel kif rat tpinġija, Paul baqa' ħalqu miftuħ. Imma Zeppi serraħlu rasu li dak kien inkwatru speċjali. Zeppi staqsa liċ-ċkejken Paul, inti taf dani? U Paul għamillu sinjal bħal iva brasu. Il-missier ħallas li Zeppi u hu u ibnu telqu kuntenti lejn darhom. Kif waslu d-dar, Paul xtaq lill-missieru iwaħħallu l-inkwatru f'kamartu, eżatt faċċata tas-sodda tiegħu. Missier Paul għatalu xewqtu minnu fih. Il-ħin għadda u wasal il-waqt meta Paul kellu jidħol fis-sodda ħajorqod. Wara li jommu missieru tawħ il-lejl it-tajjeb u bexqulu l-bieb ta' kamartu, Paul għati ħares ftit lejn il-bieb fl-inkwatru l-ġdid li kellu imwaħħal faċċata.
Fl-istess ħin beda jistaqsi x'seta' kellha speċjali dik it-tpinġija. Imma propju ftit wara ġara dak li Paul qatt ma stenna li jseħħ. Iċ-ċavetta ċkejkna fil-bieb tal-inkwatru bdiet iddur filwaqt li l-bieb beda jikber u jikber sakemm bħal donnu ħareġ mill-qafas tal-inkwatru u beda jitbexxaq bil-mod il-mod. Hekk kif il-bieb infetaħ kollu kemm hu, beda dieħel bħal ħoss ħafif tal-baħar iċafċaf. Għall-ewwel Paul ma rridx jemmen lil dak li kien qed jara qudiemu u tajtx kemm moru kajnejh. Beda jistaqsi jekk dik tiegħu kienx ħolma jew kienx għadu verament imqajjem. Imma mbagħad bħal ġif tiegħu qam mis-sodda fejn kien u resaq lejn il-bieb miftuħ. Fuq in-naħa l-oħra seta' jara qamar jiddi sabiħ bir-riflessi tiegħu fuq mewġ kalm u fid-dien. Seta' jara wkoll firxa ramel kbira u xi dajjes żgħar mistrieħa rashom l-isfel max-xatt. Hekk kif Paul għadda mill-bieb sab ruħu fil-miftuħ. La kien hemm riħ u lanqas kesħa. Imma żiffa ħelwa li tbaxxik. F'dak il-lejl mhux tas-soltu, Paul ma jiftakarx kemm qatt ta' ħin jissamma il-ħoss tal-mewġ u jgawdi ż-żiffa ta' xtajta. Jaf biss li meta daħal lura f'kamartu u l-bieb tal-inkwatru beda mill-ġdid jiċkien sakemm laħaq id-daqs oriġinali ingħalaq u ċ-ċavetta daret lura l-pożizzjoni tal-bidu. U ħaġa tal-iskantament, il-ħin kien għadu l-istess bħal meta għadda mill-bieb għall-ewwel darba. Mbagħad Paul daħal fis-sodda u raqat minnu fih. Minn dak il-lejl il-qudiem, iċkejken Paul fehem x'kien is-sigriet wara t-tpinġija li missieru kien xtralu mingħand Zeppi. Ta' kuljum qabel ma jorqod, Paul kien iħares lejn l-inkwatru u jara ċ-ċavetta ddur. Il-bieb jikber u jinfetaħ bil-mod il-mod biex ftit wara fuq in-naħa l-oħra kienet tinkixef dinja differenti kull darba. Daqqa xi foresta, daqqa xi pjanura miftuħa, daqqa xi ambjent fantastiku u minn dawk li tfal bħal Paul biss setgħu jimmaġinaw. Matul dak il-ħin Paul kien jitkellem ma' bejjem differenti, anke ma' dawk li qatt mara la fuq il-televiżjoni u lanqas fuq il-kodba. Kien iżur pjaneti mbeda fejn kienu jgħixu kreaturi intelligenti aktar mill-bniedem, għax kienu jafu jgħixu fil-qbil bejniethom u l-paċi. U kien jimraħ f'kastelli u fortizzi u labirinti ta' sekli ilu. Mit-tpinġija ta' Zeppi kienu joħorġu ħsejjes ta' kull tip. Daqqa laj tas-saħrek tas-sireni, daqqa dik tal-għana tal-asafar, daqqa l-ħoss tal-ilmijiet tax-xmajjar jew tar-rieħi venven u daqqa dak ta' strumenti mużikali mill-aktar rari. Iż-żmien għadda u Paul kiber u sar raġel. It-tpinġija li kien taħ Zeppi u li xi darba kienet f'kamartu kienet ilha żmien f'post imwarrab fil-kamra tal-bejt. Meta Paul ħass li wasal iż-żmien huwa tal-inkwatru maġiku lill-ibnu Josef. Għalhekk anki Josef seta' jibda jgawdi minn kmieni mis-seħer ta' tpinġija ta' Zeppi.